dil-ġimgħa qegħdin ħalsafi. Tlaqna Stel. Imxi. Stel jiena laqt il-bagalja ħammur nipprova dik id-dar. U jinsamu nistaħna. Tinsiex, tħallihom xjarawk. Ħanċempel u nistenna. Għax min jistenna? Jitenna jgħidu. ċempilna u nistennew. Sadan it-tantet nisma' maħsuda isek. Jiena nista' nidħol ftit. Għandek it-tfal reqdin mela ma nistgħux nagħmlu ħafna storja. Inti x'ismek? Stephanie. Stephanie, il-ġimgħa fil-għaxija. Inti x'qed tagħmel? Bħalissa kelli t-television ta' Xarabank mixaw li kelli nieqaf kamera qatt iż-żgħir biss. Ba bħalissa t-television kif inhu? Mixaw fuq Xarabank. Nista' nitla' nara ftit, nitlaq blek. Minn fejn irid ngħaddi? Minn hawnhekk? Nagħlqu l-bib ma qajmux it-tfal mhux hekk? Proset inti qed tara Xarabank? Dako. U talli kont qed tara Xarabank għandna sorpriża lejk. Thank you. Tarafni? Iwa ta' fuq television stellini. Stellina kollha kemm. Mela daw x'inhuma? Skis. Jiena skis, Livinjo, Li video. Semmur, ċebjak? forsi. Joqqos affarijiet. Jiena sejna ġewwa Livinjo dal-waqt fil-ġimgħat li ġejwa u grupp ta' nies li kienu qegħdin jaraw Xarabank u li se jiġu miegħek. Jekk inti tixtieq tkun waħda minnhom, ħanejdlek naqra se nagħmlu meta se nkunu qegħdin hemmhekk. Hemm ħafna muntanji sbieħ, ħafna attivitajiet sbieħ li wieħed jista' jagħmel bħala skiing, tires, sledging, li trid tisemmiha u hemmhekk aħna nippruvaw naqra minn kollox. Issa jiena ġejt hawnhekk la inti kont tara Xarabank nixtieq nistiednek biex tiġi magħna. Tajt tixtieq tiġi ma. X'taħseb? Jekk isib Mela, isma' issa xi ħaġa nirranġaw dejjem irranġajna s'issa jiena għandi hemm mistoqsijiet, għandna tlieta hawnhekk ara. A, B jew C, għażel waħda. Il-qa fl-issa. Iva, Livinjo jinsab fl-Italja. Wieħed minn dawn il-pajjiżi jinsab viċin Livinjo. Li mu? Ir-Russja, l-Indja jew l-Iżvizzera. Svizzera. Proset. Proset! Lest il-bagali għax aħna dal-waqt sejjin. Isma' tisemmi bagali, m'għandix għalfejn toqgħod taħseb f'bagalja ta'. Grazzi għal Samsonite għandek dil-bagalja biex jekk trid mill-lejla stess tista' tippakja l-bagalja. Imma maħniex lesti ta' Bilħaq baqa' nkantaw Żgur, minn għal-kant ma morrux. Flimkien, 1, 2, 3, Xarabank, oleo, oleo.